Ġimgħa wara ġimgħa il-qatt qed ikompli jonqos. Dan sostnih il-Prim Ministru Robert Abela li waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio aċċenna wkoll għas-sitwazzjoni fejn minkejja l-pandemija pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt irreġistrata. Sal-bieraħ komplejna naqsu r-rata ta' qatt. F'pajjiżna, taf kemm huma Manwel illum il-persuni qiegħda f'pajjiżna 1257. Niżlet għal dik iċ-ċifra. Ġifieri, f'mument fejn suppost tbassir kienet jgħidilna li jkollna mal-50,000 persuna qiegħda jekk mhux iżjed. Naqqasna n-numru ta' persuni qiegħda l-anqas wieħed li qatt kellna fl-istorja. Il-Prim Ministru fakkar kif id-deċiżjoni tal-Gvern li ma jimpattax il-manifattura tul il-pandemija wkoll ħallet il-frott. Sa din il-ġimgħa stess kien hemm kumpanija li ħabbret li se tinvesti u toħloq 100 impjieg ta' kwalità. U hemm tara s-sinerġija bejn l-istrateġija ta' Gvern li kellna f'dawn l-aħħar xhur u snin għal kif jirrispondi n-negozju. Xi fisser qed ifisser li f'mument fejn ħirġin minn pandemija dan negozju Sajfert iddeċieda li jespandi b'espansjoni li se tkun tfisser 8 miljun euro li ħajġu investiti fl-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru faħħar ukoll il-kumpaniji li laqgħu l-inċentivi tal-Gvern u qed jaqilbu l-proċessi tagħhom biex jiġu aktar sostenibbli u jieħdu ħsieb l-ambjent. Tara t-tieni parti tiegħu. L-ewwel waħda tkabbir tan-negozju l-ħolqien ta' aktar impjiegi. Imma mbagħad il-qalba lejn opera aktar sostenibbli. Mela hemmhekk fejn għat-tieni darba dat tkabbir jerġa' jinkwadra preċiżament fil-viżjoni ekonomika li għandu l-Gvern. Fakkar ukoll fi skemi marbuta ma' tax credits li tnedew mill-Gvern biex ikompli jgħin aktar kumpaniji waqt il-pandemija. Dr. Abela elenka ħemel ta' miżuri li tħabbru fil-budget li huma ntiżi li jassistu lill-ċittadini u lin-negozji. Miżuri li se jkunu qed jgħinu kull faxxa tas-soċjetà. Kontrarjament jiddispjaċini ngħid tal-oppożizzjoni li ħlief tisma' d-diskussjonijiet tagħhom waqt l-estimi, ħlief negattività. Kollox ħażin, ma possibbli li kollox ħażin għandna f'dan il-pajjiż. U meta nibda infittex il-proposti, ma tisma' qatt proposti alternattivi għal dak li għadna aħna ma tismax negattività biss.